Signori ti b'dawek il-tini hit tal-dakli huwa assigura Gold Championship fejn għawek għanna propju, eh, propju 12 il-zimaliħor il-li minnom 6 irridu jamluwa għal-semifinali bil-numru 1 nsibu l-N-Claws, 2 French Gold bil-numru 3 tan-baħt għanna l-dakli huwa Endover Haven Erba comeback, Hamsa Firejack Jack bi numru 7 Durga de Valerin, 8 Fulajen bil numru 9, mittini fil-jira 10 Kumba Kuki bi numru 11 Enfantin, bi numru 12 Boston Weizel, u 13 Van Skotta, għek bidu ta' din il-tiġrija bidu tajjeb mekk għal dikrija Durga de Valerin manna ħata barra ta' French Gold, un bat Andover Heaven u full ajen li u jibdew tajjeb emmek full mal ma l-naħata barra li jibdew l-aktar l-barra ma l-karotza tatlu bħalissa jinsab t fuq l-naħata barra filmik xuf red rodni għat jgħat tella bil-mod biex joqro lejn dak li huwa il-leader French Gold li jgħat jirriturna u għek għal-ġezmar bħalissa fil-kmand minn dik Durga de Valerin, unbat bat fulla jien post ma l-naħata barra, end over heaven u kol kellu bidu tajjeb emmek kal Charles Camilleri biex b'dawni zvima, un bat emmek naraw l-avanz ta' hofdin il-fazi tal-tiġrija anna u kol emmek l-dak li juwa il-zima fire jack devjet fil-raba pozizjoni mal l-naħata barra wara zimel fil-mikxufli li għara għat itella l-kumba kukij un bat l-ordni en-close, Jonathan Spitelli, ħajjer madwar nofs il-qatta tal-parteċipanti tal-għajn tajjeb un-baħt emmek zwimel oħrajn il-li fostom edin ed naraw emmek l-dawk il il-li juma il-zwimel propju propju Boston Wiesel kif koll għanna il-dawk li juma emmek parteċipanti oħra bħalma għanna dejjem l van Giskan Scott biex din il-fazi tal tiġrija għadin naraw ukoll il-Kokassien li s-sabeda tila t fuq il-naħa barra, t-lita, fuq il eh, fu barra fil-mikxuf, ta' fuq u fuq l u French Gold, għadin jaqsmu il-pozizjoni ta' u d nista' najdu ekra dawn il zewċ parteċipanti minn Durga de Valerin u Firejack Deviet, s-sob li segwi kumba kukija mek fil-ħames pozizjoni dawn segwiti minn Andover Heaven kif ukoll Scott l-waraħi tella l-Boston Wiesel, kif dawn zima għedin joqorbu lejn dikri juma l 500 metru ta' din t tiġrija għawek French Gold jider jgħati respingi l-attak ta' full għajeni tul tull il-vantaċ emmek minn Dekrija jgħadur durga de Valerin, ma' ħata ġewa għet javvanza t-tajjab ħafna emmek, wa Paul Gallia per ta' Boston Weizel Vangis Kan t tazel in naħat tal-naħat ta' barra, għet tidur wara Friar Jack Deviet, per erba taħta barra u French Gold li sissa għatandu il-kmant, ġezmar għafa bħru għetjara ħafna attakki fostom, dak ma l ta' rejl ta' Paul Gallia li ġejt saħtu u bħal mesta Boston Weisel ma l barra Fire barra Deviet imur fuq u divni fazi tal li tiġrija u għa Firejack Deviet ta' għek li għavvanza tajjeb. motti tu li triqoll biex sprint finali tijaw. u nissa unajdu għek inna xilu joħroċ rebi għawek dan iz missju minn għet tijaw u kol kejlin borċ il-li nistan najdu għek il-mod irne xilu, jala rebbie fit hit tal-klassi gold għawek mdejjem il kampjonat assikura rajna il-tmim tajjeb ta' Boston Weizel mek flimkien ma Vangis Kan Scott durga de Valenin, Kokasjen u forsi u kol propju il-zimel ta' Joseph eh, Tabone mek kambek il-li jamlu mal-ewel sitta bixi kwalifika għas semifinali Il-ħames tiġrija jew it tiniħid tal-klassi Gold tara suċċess tan-numru 5 Fire Jack Deviet taħt il-gwida ta' Borċe f f'medja ta' minuta 15.1 fil-kilometru dan kien il-ħin imwettaq minn dan iż-żimel propju f'din it-tiġrija Fire Jack Deviet il-waslaħ dejna u ta' Kalen, biex nkunu għankin istaw nihdu l-kumment Kejlin nifirulek ta' din il-rebħa, fajer ġek deviet, ovvijament ti -e issa fil-klassi gold, ovvijament ta' u koll ti u koll il-kampjonat. Il-kampjonat li minn dak li rajna anki jissa jider evidenti illi jinti jt inti u sħabek jt ta' jep u koll għal dan il-kampjonat. post. Ekku fil-fat dawra mitmim dort fil-ħames pozizjoni. Umbat l axar elf metru uħdimt tajjeb biex it-tella zimel ftit-ftit specialment attak fuqna barra il-waslu kol għal-dan il-sucċess. Ejja, fedrit zimel b għandu sprint b-saxtu. Grazie. Rizultat uffiċjali ta' din il-ħames tiġrija t-tinħit, rabħa numru 5, yeah. Fire Jack Deviet, misjuq minn Kejlin Borċ, medja ta' minuta 15.1 fil-kilometru, fit-tini post numru 12, Boston Wisell u Paolo Gallia, fit-tini post numru 13, Vangis Kan Scott u Leon Zammit, fit raba post numru 10, Kaukazjan, Noel Baldakino, fil-ħames post numru 7, Durga de Valerin, Xeriz Farrugia u fil-sit post numru 4, Kamberg u Joseph Tabone. Il-numru en 11, Enfantin, għawnek ġis kwalifikat. The official result of the fifth race, the second heat for Glass Gold Trotters, winner number 5, Firejack de Viet and Kaelin Borch, in an average time of 1.51 per kilometer, second number 12, Boston Wiesel and Paul Gallia, third number 13, Van Giskan Scott, And Leon Zamit. Fourth number nine, Caucasian and Noel Baldacchino. Fifth number seven, Durga de Valerin and Charis Faruja. Sixth horse with number four, Comeback and Joseph Tabone. Number 11 has been disqualified.